F'konferenza tal-aħbarijiet wara li l-Gvern ressaq il-budget, il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech sejjaħ il-budget li fih il-Gvern reġa' il-vouchers tal-€100 ta' żieda oħra fil-pensjonijiet u fiċ-Children's Allowance u ta' ġurnata oħra lif lil ħaddiema bħala wieħed ta' riċiklaġġ. Dan il-budget u eżerċizzju ta' riċiklaġġ. F'konferenza tal-aħbarijiet ta' 20 minuta Grech kien negattiv u ma ġerraħx il-miżuri li se jgħinu lil ħaddiema u n-negozji fosthom l-estensjoni tal-COVID Wage Supplement minflok għall il-Gvern ma jaħsibx għal-għada. Dan huwa budget ta' gvern illi għajja. Budget li ma jaħsibx għal-għada. Bernard Grech għala il-messaġġ tiegħu kif beda l-konferenza b'ton negattiv. Li dan huwa gvern tal-slogans, dan huwa gvern tal-maskri sbieħek kollha l-istess, però fir-realtà meta tnaħħi l-faċċata, meta tnaħħi l-maskra, issib biss l-istess idejat riċiklati. Intant il-ġurnalista One News għal darba darbtejn prova jistaqsi lill-kap tal-Oppożizzjoni jekk kieku kulħadd teħallas it-taxxa kienx ikun baġit aħjar. Evidentament skomdu, Bernard Grech ħarab milli wieġeb. Jekk tippermettili, kieku kulħadd taħallas it-taxxa kien ikun aħjar il-budget m'għandekx tweġiba? Jekk tippermettili. Dr. Grech, ma weġibtniex fil-bidu, kieku kulħadd taħallas it-taxxa taħseb li kien ikun budget aħjar?